Jekk inċittadin bil-għaqal u ma tridx li tiqbalat, għamel bħali insalbanek mur investi f'kandidat. Jekk ngħidu li s-satira hija tip ieħor ta' umorizmu, inkunu qed noborxu bis-silwiċċ għax hija ħafna aktar minn hekk. Is-satira hija wkoll għodda ta' protesta u mezz li bih tinħoloq kuxjenza soċjali. Is-satira li hija mod kif tgħaddi messaġġ b'mod alternattiv. Issa mbagħad min ħafna nies jassoċjaw is-satira mal-kummedja, jiena nħobb nagħmel daqsxejn distinzjoni bejniethom. Nemmen sempliċi fatt li s-satira mhix neċessarjament għandha ddaħħaq, però għandha tniggis. U nara għalhekk bħala mod alternattiv ta' kif wieħed jista' jwassal messaġġ politiku u mhux għax is-satira tista' tkun fuq ħafna affarijiet differenti, billi tesponija b'mod differenti għal udjenzi differenti. Għandna tradizzjoni pjuttost twila mill-gazzetti tal-antik anke miż-żmien meta l-Maltin kienu jużaw is-satira kontra l-Imperu Ingliż, mbagħad ġiet il-ġlieda bejn il-klassi Rukola u Malta li wkoll sabu żvok fis-satira. Il-gazzetti Maltin, il-gazzetti bil-Malti tal-antik kienu iktar devoti lejn is-satira, lejn forma ta' ma' assistejn l-ġurnaliżmu, ma' forma ta' kitba ftit aktar nebbiexa milli wieħed jistenna. Niftakar naqra l-kolonni pereżempju ta' Charles Close fi żmien fuq jekk missejr żball fuq it-torċa kienu. U naħseb li baqa' xi ftit jew wisq miegħi dak it-tip ta' ton li kellu li kien nebbiex u li għamlu kitti pjuttost alternattiv fi żmienu. Dal-aħħar s-satira nħu gost li daħlet ftit iktar fit-teatru, apparti jiġifieri dak il-pantomini u ċertu stand-up comedies illi iktar forsi jvarjaw lejn il-kummedja. Għaw iktar novelli satiriċi definittivament u naħseb nixtieq li jkun hawn ftit iktar satira fuq it-televiżjoni Maltija għaliex naqsin ħafna minn dak l-aspett. Il-televiżjoni nazzjonali u anke tal-partiti dejjem għadet lura milli tesponi ċertu satira, naħseb għax il-messaġġ jista' jkun kemm xejn perikolus għal potenzi li jmexxu dan ix-xandir. L-ewwel ħaġa li nagħmel hija li jekk se nikteb storja, rrid niżviluppa l-istorja. Nkun naf x'inhu l-punt ta' tluq u l-punt fejn rid nasal, dik għalija kardinali. U mbagħad nħobb nibni ċertu karattri, jiġifieri karattri li għandhom ċertu funzjoni, li għandhom ċertu mġiba, li għandhom forsi ċertu mod ta' kif jitkellmu u affarijiet li jdu jispjegaw u nibda bil-mod naqqadhom flimkien. Ndaħħal ftit tal-kummedja, iva naħseb meta ktibt Kapitali li huwa satira mhux tad-daħ kien hemm elementi ta' kummedja li forsi hemm min jidentifika magħhom, però dejjem żammejt frasi li fl-aħħar mill-aħħar u iktar importanti il-messaġġ li kont qed nipprova nwassal fil-romanz. Kapitali nkiteb dwar żewġ politiċi minn żewġ partiti politiċi differenti, tnejn li huma għandhom mġiba simili ħafna, jilbsu l-istess mod, jirraġunaw kważi l-istess mod, għalkemm għandhom estrazzjoni soċjali differenti. U tnejn li huma forsi allegorikament għall-ister li saħħu f'dan il-pajjiż jinsabu mdeħlin fl-istess bixkilla ta' korruzzjoni u taqtil. Kienet allegorija traġika li sentej wara ħareġ il-ktieb qegħdin naraw dan għaddej madwarna. Naħseb li Kapitali jien preferi ħallih fuq xkaffa issa u jinbena xi ħaġa daqsxejn iktar totali milli kien Kapitali li naħseb wasal sa ċertu punt, però il-fatti li ġraw sorprendew lil kulħadd inkluż li qatt ma immaġinajt li dal-affarijiet ikunu se jiġru. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.